F'dak iż-żmien il-Lut reġgħu qabdu l-ġebel biex iħaġġru lil Ġesu. Imma hu qalilhom: kien hemm ħafna emejjel tajba li jiena urejtkom mingħand il-missier, għalliema emil minnhom tridu tħaġġruni. Wiġbuh il-Lut: mhux għal xi emil tajjeb irridu nħaġġruk, iżda minħabba d-dawwa li dajt u għax int li m'intix ħlief bniedem qiegħed tagħmel lilek innifsek Alla. Għalilhom Ġesu: fil-liġi tagħkom ma hemmx miktub jiena qed intom Allat? Issa jekk il-liġi issejjaħ Allat lil dawk li waslithom il-kelma ta' Alla u l-Iskrittura ma tistax titħassar, mela lili li l-missier konsagrani u batni fid-dinja, kif tgħiduli qiegħed tidej għax qedtilkom li jien bin Alla? Jekk jien minix nagħmel l-emejjel ta' missieri, temnunix. Imma jekk qiegħed nagħmilhom, jekk ma temnux lili, għall-inqas emnu l-emejjel biex tkunu tafu u tarfu li l-missier huwa fija u jiena fil-missier. Għal darb'oħra fittxew li jaqbduh, imma hu ħarbilhom minn taħt idejhom. U reġa' mar in-naħa l-oħra tal-Ġurdan fejn qabel kien hemm Ġwanni jgħammet u baqa' hemm. Kienu ħafna dawk li marru ħdejh u qalu: Ġwanni ma għamel ebda sinjal, imma kollu minnu kull ma qal Ġwanni fuq dan il-bniedem. U hemmhekk ħafna emnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għaliex il-mexxejja reliġjużi kienu iddiżappuntati b'Ġesu u riedu joqtluh. Huma akkużawh li hu kien qiegħed jidej għaliex stqar li hu liben ta' Alla u għamel lilu nnifsu ugwali għal Alla. Il-liġi ta' Mosè kienet tpoġġi il-penali tal-mewt għal din it-tip ta' kriminalità. Fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 24 vers 16 insibu: min jidaj bl-isem tal-mulej jiġi maqtul, il-kongregazzjoni trid tħaġġru. Hekk kif kienu qed jiġbru l-ġebel minn mal-art biex iħaġġru l-Ġesu, huwa wieġeb għall-attakk tagħhom bi 3 argumenti: il-ħafna tajjeb li jagħmel bħal fejqan lill-morda, għawmien mill-mewt u provvidenza ta' ikel lil-ġema li kienet bil-ġuħ. Kienu juru li tassew ġejjin minn Alla. Ġesu hu l-Allim perfett, għax hu ma jibbażax l-istqarrijiet tiegħu fuq dak li jgħid, imma fuq dak li jagħmel. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwa għal dawk li jemnu. Ġesu jurina t-triq tal-verità u tal-qdusija u hu jikkonsagrana bil-qawwa tiegħu biex ngħixu il-Vanġelu bil-ferħ u biex inkunu xhieda tiegħu fid-dinja. U int, ambaxxatur tal-kelma ta' Alla, jew wieħed li tismagħha u ma tagħtix każ tal-importanza tagħha. Ikteb fuq qalbi, Aziz Ġesu, il-lezzjonijiet tal-kelma qaddisa tiegħek u għatini li nkun messaġġier kuraġġuż tal-kelma tiegħek. Aziza Ommi Marija, tħalli qatt li jiena nwarrab fil-ġenb il-kelma ta' Alla li tagħti l-ħajja biex nisma' kliem ieħor li ma jwassalx għal ħajja ta' dejjem. Allimni minflok biex ngħajjex lil ruħi bil-kelma tiegħu u nħallija tibdilni. Amen.